Minkejja li hemm waiting list sħaħ għal servizzi ta' fiżjoterapija, radiografija, podjatrija u speech language pathology, il-Gvern għadu ma ngaġġax numru ta' professjonisti f'dan il-qasam. Tifaddawl fuq din is-sitwazzjoni il-kelliem ewlenija laburista għas-saħħa Mary-Louise Colejro Preca. Matul konferenza tal-aħbarijiet, Colejro Preca spjegat kif Marzu li għadda, id-Dipartiment tas-Saħħa fetaħ sejħa biex jiġu impjegati aktar professjonisti f'dawn is-setturi, iżda minkejja li saru l-interviews u ħarġet il-klassifika tagħhom ħadd ma ġie impjegat. Il-kelliema laburista staqsiet kif il-Gvern jista' jiftaħ Rehabilitation Center jekk m'għandux biżżejjed riżorsi umani u x'qed iżommu mill-impjega lil dawn l-istudenti gradwati. Il-kelliema laburista qalet li fil-waqt li dan qed joħloq inkwiet fost l-istudenti u l-familji tagħhom qed joħloq inkwiet ukoll fil-qasam tas-saħħa. Settur tas-saħħa għandu bżonn ħafna minn dal-fiżjoterapisti, podjatristi, radiographers u anke speech therapist. Hemm ħafna nuqqasijiet fis-settur tas-saħħa għal dawn it-tip ta' professjonijiet u anke l-Gvern b'dak id-diskors kollu li qed jgħid li se jespandi kemm ir-rehabilitation services kif ukoll il-kura primarja, mhux possibbli li jespandi mingħajr ma jimpjega għal dawn iż-żgħażagħ. Waqt li qalet li qed jingħad li m'hemmx flus biex jiġu ngaġġati dawn it-terapisti, Colejro Preca staqsiet kif il-Ministru Joe Cassar kien iddikjara li kien sab 7.3 miljun euro żejda fil-baġit tas-saħħa. Bħalissa fiċ-ċentri tas-saħħa pazjent jingħata speech therapy darba fix-xahar minħabba nuqqas ta' terapisti. Il-kelliema laburista temmet tgħid li l-Gvern għandu jingaġġa lil dawn il-persuni għall benefiċċju tal-qasam tas-saħħa u tal-pazjenti.